Drota xejb xejn f'partita missilta fl-Istadium Nazzjonali Sif l-Axija Begżira, United u ħamlu Spartans għal żewġ timijiet ferm kompetittivi f'dol fażir inizjali fil-bidu tal-kampjonata 25 minuta xott insidjus tal Njongo Preso. Kien għoddu tefal ħamlu fil-vantaġġ iż-dattent fil-last ta' Gżira goalkeeper Justin Haber li x'tulu biex daw il-balu f'kone ħamrun viċin għal darbora fis 36 minuta frik ta' Sebastian Najjar. Haber attent għal darbora u salva risposta Marunza 42 minuta. Corner ta' Tommy Veronese birrasa Mambuana mpenja l-goalkeeper ta' ħamru Manuel Bartolo biex qabel mistri fi 43 minuta Niki Muscat. It-tanta xorti minn ċerta distanza Gżira ballune jistampa ma' l-asla wieqfa. Fiftu ta' t-tieni taqsima Khalil Adli Ganċ li ma' tasqajħ fuq il-ballun. Iżda bi l-asta Gżira reġa' kien Haber illi salva ma' l-art 64 minuta għal darbora Spartans Ganċi kompla li Khalil. Iżda xorta dan kien imblukat minn Haber biex fi 1:8 minuta ħamrun appellaw għal penalti Rodolfo dos Santos derwa għaf il-Khalil iżda referi ħalla l-lopa dej biex minuta minn il-partita xut tieb ta' Ganċi ġim dawar f'corner il-bravu goalkeeper Justin Haber referi Filip Farrugia bi fi plejer tal-partita Massimo Ganċi plejer ta' ħamru Spartans skor finali Gżira United xejn ħamru Spartans xejn.